68 student temmew b'suċċess l-istudji tagħhom fil-mediċina mal-Queen Mary University of London. Iċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni saret fil-Pjazza tal-Katedral fir-Raba ta' Għawdex. F'indirizz tal-okkażjoni il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li l-gradwazzjoni tippreżenta mhux biss kisba akkademika għall-istudenti, iżda wkoll il-bidu ta' vokazzjoni msejsa fuq is-servizz lejn il-pazjenti u l-komunità. Kien investiment massiv li ġie minn barra, investiment li meta ħalli l-frott mhux biss il għaliex Għawdex għandna università tal-ogħla livell topera minn hawnhekk, iżda aktar minn hekk ukoll qiegħda tħalli ekonomija b'saħħitha ġewwa din il-gżira. Anke jekk wieħed jara bil-fatti minn paper li għamlet l-istess GRDA fejn fl-aħħar snin din l-università b'mod indirett ħallit xejn anqas minn 60 miljun diretti fl-ekonomija ta' Għawdex. Għaldaqstant il-partnership li hemm bejn il-Gvern u l-Queen Mary University of London irid jibqa' jiġi sostnut, irridu nibqgħu naraw din l-istorja ta' suċċess tibqa' għaddejja snin li ġejjin. Hawnhekk il-Ministru semma l-investimenti li saru fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fosthom it-tisjieħ tal-Cardio Respiratory Unit, il-ftuħ tal-Early Pregnancy Room u MRI scanner, CT scanner ġdid, tamir avvanzat tal-immaġini kardjaċi, ultrasound machines addizzjonali u bone density scanner. U qal li dawn l-investimenti qed iwasslu għal djanjosi aktar rapida, kura aktar effiċjenti u tnaqqis fil-bżonn li pazjenti Għawċin jivvjaġġaw lejn Malta għal ċertu servizzi speċjalizzati. Fost il-proġetti pjanati għal-futur, il-Ministru semma Renal Unit ġdida, helipad, servizz mediku permezz ta' drones u l-viżjoni fit-tula l-iżvilupp tal-isptar ġdid f'Għawdex.